Mark Camilleri kien raġel biżejjed u kellu l-bajt biżejjed biex meta kien hemm l-iskandlu ta' Muscat kienu uġix laboristi oħra li tkellmu pubblikament. Issa naħseb li dik id-deċiżjoni ma jġidilux il-kuntratt. Splodidu. Ma emma. Le basi bala ma naqbilx. Fuq il-fatti diviri, ma naqbilx li kronologikament ma tagħmilx sejħ. Mela, Mark Camilleri kien jikkritika dejjem. Kritiku regolari. Sploda totali bi gwerra mal-Labor wara li ma samx dik il-pożizzjoni. Hija dispjaċir li Mark Camilleri m'għadux jinbotta minn ġewwa, imma forsi ħass li ma setax.